Merħba ħbieb, ġejt mitlub mill-editur tal-Kamra Sportiva Antonello Bela sabiex nagħti ir-reazzjoni tiegħi rigward l-intervista li Cristiano Ronaldo ta' lil Piers Morgan li tista' tgħid iddominat ħafna il-headlines sportivi din il-ġimgħa. U bħala partitarju ovvjament l-ewwel reazzjoni tiegħi hija ta' diżappunt, kont nistenna aħjar minn plejer bħal Cristiano Ronaldo, kont nippretendi iktar rispett lejn il-klabb u naħseb li triq il-qoddim hija li kemm jista' jkun dan il-kapitlu nagħlquh malajr kemm jista' jkun. Jidher li il-klabb se jkun qiegħed jieħu passi kontra Ronaldo bħalissa qiegħed jevalwa il-konsegwenzi legali u l-perspettivi kollha legali, però jidher illi m'hemmx futur ma' Manchester United għal Cristiano Ronaldo. Naħseb at this stage wara dak li ntqal fl-intervista naħseb li dik hija l-aħjar triq il qudiem kemm għall plejer kif ukoll għall klabb glorjuż tagħna Manchester United. Fl-opinjoni tiegħi l-intervista isa aktar deret exit interview u aktar kważi deret xi ħaġa li normalment plejer jagħmilha meta jkun temm il-karriera tiegħu. Ġifieri meta normalment jew se tiġi ppubblikata xi awtobiografija ta' plejer fejn wieħed jiddiskuti dawk it-tip ta' episodji u ovvjament ikunu xi ħaġa li jkunu mistennija wkoll mill-qarrejja li they add a bit of insights more u a bit more perspectives jekk ovvjament inti tkun sebbieħ dawn it-tip ta' sorsi, dawn it-tip ta' kodba. Però given li l-plejer kien għadu ma' Manchester United bla dubju li dan l-intervista kienet xokk għal-dinja tal-futbol u naħseb hemmhekk għad jiġi żmien illi Cristiano Ronaldo jiddispjaċih illi ta' dik l-intervista lil Piers Morgan. Meta tqis speċjalment għalkemm Piers Morgan huwa ġurnalist li huwa famuż ħafna, li huwa segwit ħafna, però wieħed ma jridx ukoll jinsa kemm Piers Morgan għandu aġenda kontra il-Manchester United. Ġifieri li Ronaldo għażel dak it-tip ta' ġurnalist sabiex jiddeċiedi li jagħti l-opinjonijiet tiegħu. Naħseb dik ukoll komplet għamlet is-sitwazzjoni xi ftit iktar għar milli u ma ninsewx li Piers Morgan issa qiegħed jinqeda ħafna b'Ronaldo, però kemm ma ninsewx kemm fil-passat kiteb ukoll kontra l-istess persuna. Ma fid-dinja kif nafu malaj ninsew l-affarijiet meta persuna jista' jkun li bis-saħħa tiegħu nieħdu ftit iżjed popolarità aħna wkoll. Però dik hija xi ħaġa li jrid jagħmel evalwazzjoni tagħha Ronaldo huwa nnifsu kemm kienet deċiżjoni tajba jew le. Jiena fl-opinjoni tiegħi wkoll l-intervista ma kellha naqset mill-klassi u mir-rispett kemm lejn il-klabb issa u anke lejn sħabu. Issa ovvjament m'iniex qed ngħid li ma kienx hemm punti relevanti f'dik l-intervista għaliex kulħadd jaf illi l-owners tal-Manchester United, il-Glazers, kemm naqsu milli jinvestu fil-faċilitajiet tal-klabb, kemm kien hemm kritika wkoll minn Gary Neville, eżempju rigward il-lack of investment li qed isir mill-klabb, kemm qegħdin inkunu qed naqgħu lura komparati ma' klabbs bħal Manchester City, eżempju, bħalma huma Liverpool, bħalma huma Tottenham, meta tikkompara il-faċilitajiet li għandhom il-United, kemm bħala Anga Stadium, kemm bħala gyms u training facilities, jidhru li il-United u din hija tort ukoll tal-owners we are lacking behind those clubs. Ġifieri hemmhekk kien hemm punti li Ronaldo kellu raġun fuqhom, però li naħseb tmur fuq intervista u toqgħod tgħid dawn l-affarijiet naħseb huma issues li għandhom jiġu indirizzati internament. Anke lil sħabek stess li inti tilab magħhom naħseb li tkun qiegħed tonqoshom mir-rispett meta tmur toqgħod tgħid iva dak il-plejer għandu futur l-ieħor m'għandux, ġifieri naħseb li faħħar 3 players fl-intervista li kienu
Casemiro, Dalot u Martinez. Huma players li forsi huma iktar assoċjati mat-tip ta' kultura ta' Cristiano Ronaldo. Jiena naqbel li dawk huma players li għandhom futur kbir mal-United u nemmen li hemm players mal-United li m'għandhomx l-istess futur, però l-istess naħseb huma issues normalment li dement li plejer għadu mal-klabb m'għandux imur qed jiddiskuti mal-medja hemm barra. U min jaf x'jaħsbu issa sħabu stess rigward il-kummenti illi hu iddeċida li jagħmel. Nikkritika ftit il-Piers Morgan ukoll ġifieri turi l-aġenda tiegħu meta tqis li dan ma kwestjonja xejn li beda jgħidlu Ronaldo, ġifieri Ronaldo għamel ċertu dikjarazzjonijiet li apparti Ten Hag kien hemm ukoll xi executives fil-klabb u xi players ukoll li riduh li jitlaq kemm jista' jkun, però qatt fl-ebda mument Piers Morgan ma puxjaħ ftit sabiex jirrivela ftit minn kienu dawn. Naħseb li normalment mhijiex fin-natura ta' Piers Morgan u naħseb isu kien hemmhekk ammiratur kbir ta' Ronaldo u aċċetta kollox li beda jgħidlu il-Portugiż li kienet disappuntanti x'inti jekk ħatamel interview għandu jkun two-way u għandha tkun għall-inqas kellu jkun hemm ftit puxjatura wkoll minn Piers Morgan sabiex inkunu nafu aktar affarijiet minn dik l-intervista, però kif diġà qed ma nistennix aħjar minn xi ħadd bħal Piers Morgan li kellu biss aġenda waħda apparti li jieħu ftit iktar ukoll popolarità u nnifsu imma li jirridikola il-klabb tal-United. Ftit kummenti wkoll jgħid li Ronaldo jgħid ukoll li Erik ten Hag ma rrispettax. Naħseb meta ngħidu Erik ten Hag ma rrispettax, ovvjament tkun fiha s-sitwazzjoni, jiġifieri aħna minn barra dinna nanalizzawha s-sitwazzjoni, però meta jgħid ma rrispettax meta Ronaldo stess ingħata l-pre-season off, meta Ronaldo stess dal-aħħar beda jibda kważi kull logħba, meta speċjalment qis l-logħba kontra Aston Villa meta beda wkoll bħala captain, ġifieri ma nistax nifhem kif qed jgħid li he was lacked respect. Huwa appuxxi ħafna il-fatt li ġie mitlub jilgħab 3 minuti kontra Tottenham, però let's face it, I mean forsi tista' tweġġag vera, però inti jekk inti qed isservi l-klabb nemmen li għandek dejjem tagħti tibbekkja lill-manager u jekk hemm bżonn li tilgħab 5 minuti, 10 minuti għandek tagħmel dan. Timmaġinaw players bħal eżempju Giggs, bħal David Beckham, bħal Rooney li jirrifjutaw illi ma jilagħbux. Naħseb fl-aħħar momenti tal-karriera tagħhom kollha rrealizzaw isma' li jekk inti tibqa' mal-United min tista' tibqa' tilgħab l-istess għaliex hemm players li huma iżgħar minnek u hemm players li qegħdin forma aħjar minnek u inti trid tagħti wkoll l-ispazju titturi li inti professjonali u taċċetta wkoll li ma tistax tibqa' tilgħab kull logħba u ma tistax tiddeċidi inti meta tilgħab u meta ma tilgħabx. Jiġifieri naħseb hemmhekk l-attakk kontra Ten Hag kien naqra eċċessiv, mhux ħażin, mhux qed ngħid li Ten Hag huwa perfett, però naħseb Ronaldo attakkaħ naqra iżejjed hemmhekk u infatti komparaw u faħħar il-Solskjaer li jidher ma' Solskjaer Ronaldo kellu ħajja iktar faċli mal-klabb, però naħseb naqblu wkoll li l-approach li qed juża Ten Hag hija totalment differenti minn Solskjaer u naħseb bħala partitarji diġà qegħdin naraw riżultati li din l-approach tista' tkun ta' benefiċċju iktar għall-klabb tal-United. Tweġġana wkoll li l-fatt li għalkemm qisu talab apoloġija xorta waħda Ronaldo der li mhux daqshekk konvint taqqas ġifieri li rrifjuta li jidħol kontra Tottenham u kif ukoll li telaq kmieni anke fil-pre-season meta konna qegħdin nilagħbu friendly kontra Rajo Vallecano. Ġifieri hemmhekk ukoll qisu ta' bil-fors ħassejt jien li qala talaba
l-apoloġija waqt l-intervista li turi li kieku jgħaddi żmien ma jiddispjaċihx li jarġa' jagħmilha, ġifieri u qala wkoll li 3 minuti dik żgur ma jiddispjaċihx li rrifjuta li ma jidħolx, ġast iddispjaċih qal li telaq mill-ground dik biss, però jekk Ronaldo jiddeċiedi li m'għandux jilgħab 5 minuti għandu jilgħab ħaf jew logħba sħiħa għandu jiddeċidija hu li onestament fil-dinja tal-futbol hija surreali għaliex huwa l-manager li jiddeċiedi kemm għandek tilab u kemm m'għandekx tilab. Imma dik turi wkoll ċertu ligo u pride li għandu il-plejer Cristiano Ronaldo fimni wara s-suċċess kollu li kellu fil-karriera tiegħu forsi persuna jista' jesperjenza dak it-tip ta' atteġġjament meta jkun in decline fil-karriera tiegħu u kif diġà qed fil-bidu ta' dil-video forsi l qudiem jiddispjaċih ukoll li ġab ruħu b'dan il-mod. Isemmi wkoll il-Glazers però fl-istess ħin għalkemm naqbel miegħu kif diġà qed li ma sarux naħseb l-aħjar investimenti fil-klabb, però fl-istess ħin hija kontradittorja għax jgħid li qatt ma tkellem magħhom daw il-Glazers, ġifieri għall-inqas meta tenfasizza fuq punt forsi tippretendi li kien isemmi ftit iktar, ġifieri x'li tifisser fuq ċertu punti. Kif ħadd iġġudikah l-istorja li Ronaldo għadu l-leġenda tal-klabb tal-United jiena nemmen li għadu u jiqpa, però wasal iż-żmien li Ronaldo jitlaq mill-klabb, wasal iż-żmien li forsi l-qudiem jitlob apoloġija wkoll ta' dak li jagħmel, ejja ma ninsewx ukoll li kien strumentali ħafna fir-rebħ ta' ħafna tazzi għall-United. Niftakar l-istaġun l-iktar favorit tiegħi huwa 2007 u 2008 meta l-United rebħu il-League u Champions League u naħseb li konna żventurati ħafna li merbaħni xi trebil dik is-sena. Jiġifieri ta' dan ninżalu l-kappell kif ukoll tal-gows kollha l iskorja mal-United tal-leagues kollha li rbaħna, ġifieri u ta' kemm kien strumentari li l-United ġew it-top dogs fl-Ingilterra għaliex ma ninsewx il-United qabel kien hemm kien għadhom il-Liverpool l-iktar tim li rebaħ kampjonati fil-lig Ingliż u Ronaldo irnexxielna nerbħu it-19 titlu, eventwalment rebaħna wkoll l-20 titlu, però Ronaldo kien diġà telaq mill-klabb, però kien strumentali ħafna fil-istorja tal-United. L-istorja ma jista' jħassar ħadd, ġifieri fl-istorja ta' kull bniedem u ta' kull plejer sessib it-tajjeb u l-ħażin. Ronaldo għandu ħafna tajjeb, naħseb huwa role model kbir għall-futbol, huwa l-iktar plejer li skorja gows f'din il-logħba li tant inħobbu, ġifieri ninżalu l-kappell u jalla jiskorja iktar goals. Però dal-aħħar sena naħseb mal-United, anzi ngħid iktar dis-sena jiena xi sena l-oħra naħseb kien tajjeb ħafna mal-United, naħseb kien plejer li żamm ħafna l-United għaddejjin u naħseb li ma kienux il-goals tiegħu u l-kontribut tiegħu konna nispiċċaw ħafna għar fil-klassifika u konna probabbli anke fl-Ewropa ninqalgħu iktar kmieni, ġifieri ngħidlu grazzi ta' dan. Però issa la wasalna f'din is-sitwazzjoni ovvjament m'hemmx triq oħra ħlief li Ronaldo jitlaq mill-klabb, nittama li ovvjament il-klabb ma jkollu l-ebda penali ta' dan xi jsofri u nħarsu l-qoddim. Nemmen li għandna bżonn replacement apparti l-Ronaldo u nittamaw ovvjament li allura l-klabb ukoll jittargetja u jinvesti wkoll fil-riżorsi li għandna bżonn sabiex inkunu nistgħu nimxu l-qoddim. So nagħlaq din l-intervista billi ngħid grazzi l Ronaldo ta' kollox, però wasal iż-żmien it's time to say goodbye. Ġifieri, I believe that the love story is currently over. I think that nistgħu forsi nħossu nisimgħu iktar forsi fil-ġranet li ġejjin jew fix-xhur li ġejjin, però kif qed fil-bidu wasal iż-żmien li din l-istorja dan il-kapitlu nagħlquh waħda once and for all u nħarsu l-qudiem.
Saħħa ħbieb u insellmilkom sa ma narġaw niltaqgħu u ovvjament nittamaw li ngawdu naqra l-World Cup issa bit-timijiet kollha favoriti tagħkom u narġaw niltaqgħu mbagħad wara meta jerġa' jibda l-kampjonat Ingliż. U sa dak iż-żmien ukoll il-probabilità li ħajkunu United mingħajr Ronaldo. Grazzi u nsellmilkom.